From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Insellem il-kull waħda u wieħed minnkom li qegħdin tissieħbu f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Jew nkomplu ngħixu il-ferħ ta' Kristu rxoxt matul dawn il-jiem ta' żmien il-Għid. Illum ukoll bħalma kellna fl-aħħar jumejn ħankomplu nisimgħu id-dialogu sabiħ bejn Ġesu u Nikodemu. Nikodemu dak l-għaref tal-liġi li kien mar biex jitkellem ma' Ġesu bil-lejl. U llum Ġesu jgħidlu Alla hekk ħabb id-dinja li talli l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Aħbar li tagħmlilna kuraġġ. Ejjew nħallu l-mulej illum imiss il-qalb tagħna u jtina dak li għandna bżonn, dak li l-aktar għandna bżonn fil-ħajja tagħna llum. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li qont minn bejn l-imwiet biex tagħti l-ħajja lilna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int ir-raj tajjeb tagħna, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int il-ħaruf tagħna tal-għid, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Bil-misteru tal-għid mulej, inti ġeddidt in-natura tal-bniedem skont id-dinjità li kellha fil-bidu u lilu mlejtu bit-tama tal-qawmina l-ħajja. Aħna nġeddu kull sena t-tifkira ta' dan il-misteru fiċ-ċokon tagħna nitolbu l-ħniena tiegħek biex dak li issa qegħdin niċċelebraw bil-fidi niksbuh b'imħabba bla tmiem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien qam il-qassis il-kbir u sħabu kollha mill-partit tas-Sadduċej u mimlija blajra meddew idejhom fuq l-apostli u xeħtuhom fil-ħabs pubbliku. Iżda bil-lejl Anġla l-mulej fetaħ il-bibien tal-ħabs, ħariġhom barra u qalilhom: Morru fit-tempju u xandru lill-poplu kull ma għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Huma semgħu minnu u filgħodu kmieni daħlu fit-tempju u bdew jgħallmu. Imbagħad ġie l-qassis il-kbir flimkien ma' sħabu, sejjaħ laqgħa tas-Sinedriju, il-Kunsill kollu tax-xjuħ ta' Iżrael u bagħat iġib l-apostli mill-ħabs. Il-qaddejja marru u ma sabuhomx fil-ħabs
U reġgħu lura bl-aħbar u qalulhom: il-ħabs sibnieh msakkar tajjeb u l-assisa kienu ħdejn il-bibien. Iżda x'tim ftaħna ma sibna lil ħadd hemm ġew. Għal din l-aħbar il-kmandant tat-tempju u l-qassisin il-kbar baqgħu mħassbin fuqhom u fuq is-seta ġara. Imbagħad ġie xi ħadd jgħidilhom: dawk li intom xħedtu fil-ħabs qegħdin fit-tempju jgħallmu l-poplu. Il-kmandant tat-tempju mara lihom mal-qaddejja u ġiebhom miegħu, iżda mhux bil-forza għax kienu jibżgħu li l-poplu iħaġġarhom. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħar lill-Alla. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu flimkien. Fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierak il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħ ruħi jisimgħu l-fqajrin u jifirħu flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Ħarsu lejhu jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. L-anġlu tal-mulej jassas madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej ħin il-bniedem li jisken fih flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat għax ma jemminx fl-isem tal-iben il-waħdini tal-Alla. U l-ġudizzju huwa dan li d-dawl ġie fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nikodemu, dan ir-raġel anzjan, mallem, għaref tal-liġi, mar ifittex lil Ġesu. Mar jitkellem ma' Ġesu bil-lejl. Aħna ngħidu biex ħadd ma jinduna bih li mar għand Ġesu bil-lejl. Imma il-lejl kien jirrifletti dak l-istat ta' dlam li Nikodemu kien għadu fih. U Ġesu jiddialoga miegħu, u Ġesu jiftaħlu għajnejh. Għalkemm għaref tal-liġi imma ħass il-ħtieġa li b'umiltà jmur għand Ġesu. Kien qed ifittex tar-raġel kif nagħmlu aħna. Infittxu li niskopru aktar il-mulej xi jrid minna fil-ħajja tagħna. U llum smajna l-kliem hekk qawwi u sabiħ
il-vers 16 tal-kapitlu 3 għalhekk wieħed jiftakara John 3:16, Ġwanni 3:16, min jaf kemm il-darba kienet fl-imoddi fuq il-bumpers tal-karozzi jew anki fil-grounds tal-futbol. Alla hekk ħab lid-dinja, ġifieri b'dan il-mod, għax dan hu l-mod korrett kif naqrawha di, Alla hekk b'dan il-mod mela ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Aw min isejjaħ dal-vers bl-Ingliż The Gospel in a Nutshell. Il-qofol, il-qalba tal-Vanġelu, Alla li jibgħat lill-ibnu biex isalva l-umanità, biex isalva lil kull wieħed u waħda minnha. U tajjeb nifhmu eżattament xi tfisser dil-kelma hawnhekk Alla hekk ħab lid-dinja, li d-dinja mhux jiġifieri il-pjaneta li ngħixu fiha, planet Earth. U d-dinja hawnhekk ma tfissirx l-umanità f'sens ġenerali, imma hawnhekk il-kelma dinja meta kiteb San Ġwan kienet tfisser dawk il-bnedmin li qegħdin jirreżistu lil Alla, li huma biex ngħidu hekk edewwa tiegħu. U allura hawnhekk l-enfas li qed jagħmel Ġesu li Alla b'dan il-mod ħab lil dawk li huma kontrih, dawk li qegħdin jirreżistuh, dawk li ma jgħidux jafu bih, billi tagħna lill-ibnu biex jagħtina l-ħajja ta' dejjem. Din hija aħbar tajba ħafna. Immaġinaw ftit sultan li għandu palazz u l-edewwa tiegħu qegħdin jagħmlu minn kollox biex dan il-palazz iġibuh fix-xejn jew jagħtuh in-nar. U dan is-sultan lil dawn l-edewwa tiegħu li jixtiequ jeqirdu l-palazz tiegħu x'jagħmel? Jeqridhom le. Jagħmel minn kollox biex jagħmlilhom il-ġid, biex isalvhom. U għalhekk din hija aħbar tajba għal kull wieħed u waħda minnha int min int. Ixni l-istorja ta' ħajtek il-mulej jixtieqek miegħu, jixtieqek li inti tkun qrib tiegħu. Innu taw ftidak li mbagħad ikompli jispjega Ġesu meta jgħid il-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Min jagħmel il-ħażin ma jrix li jinkixef emilu biex ikompli jagħmel il-ħażin, biex ikompli jqarraq, biex ikompli jisraq, biex ikompli jinganna. Imma inti x'qed tagħżel? Qiegħed tagħżel id-dawl. Bet inti tagħżel dak li l-mulej jallimna il-valuri tiegħu, int qed tagħżel id-dawl, il-ġenerożità, il-maħfra, il-paċenzja, li nagħtu każ xulxin, li ma nweġġawx il xulxin. Hemmhekk inti qed tagħżel id-dawl. Ejjew nkunu pożittivi fl-emil tagħna, nkunu pożittivi fil-kliem tagħna. Ejjew nagħmlu l-ġid kull fejn nistgħu. M'hemm bżonn niddoq it-trombi biex tagħmel il-ġid, anki fi-skiet. Imma hemm mumenti fejn inti trid ukoll tur il-verità bil-kliem ukoll. Inti se tagħżel id-dlam jew id-dawl tal-mulej. Nofru t-talb tagħna lill-Alla li tant ħabna u jkompli jħobbna li batinna lill-ibnu l-waħdini biex aħna nemmnu fih u niksbu l-ħajja li ma tintemx bil-qawmin tiegħu mill-imwiet. Ngħidu għalhekk wara kull talba ġeddet mulej il-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. Ġeddet mulej il-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. Nitolbu għall-insara li huma persegwitati minħabba l-fidi biex jibqgħu sħaħ fil-fedeltà tagħhom lejn Kristu,
nitolbu ġeddet mulej il-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. Għal dawk li ma laqgħux id-dawl tal-fidi fi Kristu biex jaslu għall-għarfien sħiħ tal-verità li teħlishom, nitolbu ġeddet mulej il-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. Nitolbu għall-Papa il-Jun 14 fil-vjaġġ li qed jagħmel ġewwa l-Afrika, għatih mulej kull protezzjoni, għatih l-għajnuna tiegħek biex ikompli jxandar il-verità tiegħek lill-bnedmin kollha u kif jgħidu bl-Ingliż he continues to speak truth to those in authority. Nitolbu ġeddet mulej il-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. Għalina li twelidna fil-Mamudija bħala wlied id-dawl biex nibqgħu sħaħ mal-impenn tagħna li nkunu dixxipli tal-verità tal-Evanġelju. Nitolbu ġeddet mulej il-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. Nitolbu għall-eżis mejtin kollha tagħna. Għamel mulej li huma jaraw id-dawl ta' wiċċek għal dejjem. Nitolbu ġeddet mulej il-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. Dawwanna mulej Alla tagħna bid-dija ta' Kristu ibnek, rebbieħ fuq id-dnub u l-mewt, biex aħna ngħixu ta' wlied id-dawl u nkattru l-frott tal-emejjel tajba tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju wa tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu interessaqtna lejk u tajtna sehem min-natura tiegħek Alla wieħed u l-għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li jint qarraftna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqargu l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u li id-dawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinġdulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien se jingħata biex minn rajh jibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li neħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għax Kristu qam minn bejn l-imwiet aħna lkoll sirna ulied adottivi tal-Missier. Għax aħna wlied għalhekk induru fiduċja kbira lejn il-Missier ħanin tagħna fis-sema u minn qalbna nitolbuh Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtilkom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna staqrabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ġisem veru ta' Kristu rxoxt. Danu li jneħħi dnub tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bitjieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-immoddi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja Dotempti u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. Ħobs ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħani fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobż ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art.
ħobżna kull jum għatina l-lum, għafrirna d-dobietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, u la daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni għammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna kull jum għatina l-lum, maħfrina d-dobietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. ħobżna ta' kull qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva, lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. U maħfrilna d-dubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina u la ddaħħalni fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-ħnina. Itlopalina. Tal-grazzja Talla. Itlopalina. It-tama. Itlopalina. Li żjed safja. Itlopalina. Li żjed nadifa. Itlopalina. Muxebba. Itlopalina. Bla teba. Itlopalina. Tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Tal-aġeb. Itlopalina. Tal-pariri tajjeb. Itlopalina. Ta' min ħalaqna. Itlopalina. Ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollok aqal. Itlopalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlopalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok nina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopalina. Mera ta' qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopalina. Amara
Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itol għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ l-odjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.